Hekk kif din il-ġimgħa tlaqa' summit ieħor fi Brussell komplew it-taħdidiet dwar Brexit u dwar kif se jitqasmu il-fondi tal-koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Waqt is-summit il-Prim Ministru Theresa May tkellmet dwar il-ftehim tal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. May deret inċerta dwar it-talbit tagħha fir-rigward tal-ftehim, tant li xi mexxejja stati oħra staqsewha x'inhu li trid eżatt. Il-Prim Ministru Ingliż sabet il-bibien magħluqa għat-talba li tingħata ċans li terġa' tinnegozja l-ftehim fi Brussell, li jfisser li issa May se jkollha biċċa xogħol ibsa ħafna sabiex tikkonvinċi lill Parlament Ingliż japprova l-ftehim oriġinali. Sa mill-ħamis May kienet qed tittama li tingħata l-aħħar ċans li terġa' tinnegozja sabiex ikun iktar faċli għaliha biex tgħaddi dan il-ftehim il-Parlament Ingliż. Intant fi Brussell bdew ukoll it-taħdidiet dwar il-fondi tal-Unjoni Ewropea għas-7 snin li ġejjin. Fl-2013 il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien irnexxielu jinnegozja pakkett tal-fuq minn biljun euro, jew 1,128 miljun euro. Fondi li ssarfu f'firxa wiesa ta' proġetti mill-bini tal-Isptar tal-Onkoloġija, it-terminal ta' Ċirkewwa, numru ta' toroq ewlenin bħal Triq il-Kosta u Triq il-Kunsill tal-Ewropa sar-restawr ta' Ċittadella Fawdex. Fondi li minnhom għadu qed jaħsad il-Gvern Laburista. Issa jmiss li Joseph Muscat li jinnegozja pakkett ta' fondi għal pajjiżna sabiex ikun jista' jitkompla l-iżvilupp li beda l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Joseph Muscat li fl-2003 kien għal kollox kontra li Malta tibbenefika mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea se jkollu biċċa xogħol ibsa biex jipprova jtejjeb fuq il-pakkett li kiseb l-eks Prim Ministru Malti Lawrence Gonzi minkejja li fl-2013 l-Ewropa kienet maħkuma minn kriżi finanzjarja li affettwat il-blokk kollu. Net News tkellem ma' David Stellini kellim tal-oppożizzjoni dwar l-affarijiet Ewropej u Brexit, dwar in-negozjati li jrid jagħmel Joseph Muscat għal fondi l-ġodda tal-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat m'għandux għalfejn joqgħod jinħeba wara skużi bħal pereżempju l-fatt li ħajoħroġ ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea billi jgħidilna x'ħejjex ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea allura ħajġib iktar inqas fondi. Jien naħseb li Joseph Muscat qiegħed jipprova ibaxxi l-aspettattivi tan-nies u m'għandux għalfejn għax Malta Malta għadha fl-istess pożizzjoni ġeografika li kienet qabel u allura għandu jġib l-istess pakkett finanzjarju. Il-pakkett preżenti ta' fondi Ewropej jalaq fl-2020.